Somolu ta' 22 sena nżamm arrestat wara li tressaq il-qort is-sibt filgħodu mixli bil-qtil ta' Eritrean ta' 25 sena. Il-każ seħħ il-ġimgħa l-oħra fil-Marsa. Abdi Sudi Mohammed ġie akkużat li fid-29 ta' Novembru kien involut fil-qtil ta' Bakri Bashir al-Nur. Il-pulizija kienet qalet li l-vittma miet wara l-qala daqqiet ta' mqas fi triq Diċembru 13 fil-Marsa. Mohammed kien akkużat ukoll li seraq lill-vittma u li kien fil-possess ta' arma li taqta' mingħajr liċenzja maħruġa mill-Kummissarju tal-Pulizija. Huwa ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih. Aktar kmieni din il-ġimgħa tresqet persuna oħra brabta mal-każ fejn ukoll baqgħet tinżamm arrestata. Din il-ġimgħa wkoll persuna tresqet il-qorti fuq possess ta' droga wara li l-lenti tal-investigazzjoni dwar il-qtil kienet ukoll fuq din il-persuna li allegatament kellha droga. Il-ġisem tal-vittma kien instab mill-pulizija fadira demm batta feriti f'sidru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.